Is-saħħa tal-valuri komuni għandha twassal għal aktar kooperazzjoni u għal aktar opportunitajiet għal benefiċċju taċ-ċittadini tagħna. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela hekk kif matul il-jum ta' Tlieta attenda għal laqgħa għolja fi Brussell bel-mexxejja tal-Unjoni Ewropea, il-pajjiżi tal-Amerika Latina u dawk tal-Karibew. F'kummenti mal-midja, il-Prim Ministru Robert Abela għalli waqt din il-laqgħa għolja il-mexxejja tkellmu dwar l-ekonomija, il-kummerċ u l-potenzjal ta' impjiegi. Iżda it-tema ewlenija kienet dik tal-ambjent. Hawnhekk Dr. Abela tkellem dwar kif fil-jum ta' Tlieta daħal fis-seħħ l-avviż legali li se jdaħħal il-liċenzji tal-kuntratturi biex għall-ewwel darba fl-istorja pajjiżna qed jirregola dan is-settur. Hawnhekk huwa semma kif pajjiżna għaddej b'ħidma għall-impjant biex l-iskart jinqaleb f'enerġija. Fej qabel il-proċess tradizzjonali ta' kif wieħed jitratta l-iskart f'pajjiżna kien illi nwessaw il-miżbliet u dejjem inkabru l-miżbliet u nieħdu aktar art verġini. Llum għandna fost oħrajn il-proċess tal-waste to energy li nsab għaddej. Se jkun proġett li qed fl-istadju tal-procurement għandna l-fażi ta' skavar illi hija diġà lesta. Dr. Abela semma wkoll il-proġett tal-Multi Material Recycling Facility li permezz tiegħu dak li jispiċċa f'miżbla issa qed ikun irriċiklat. Semma wkoll il-proġett tax-shore to ship li permezz tek il-bastimenti se jeħdu d-dawl mill-provvista tal-enerġija minn fuq l-art u bekk jitfu il-magni u jitnaqqas it-tniġġis. Viżjoni holistika, miżuri holistiċi bħalma huma il-proġetti ta' spazji miftuħa, hemmhekk qegħdin nitkellmu fuq ambizzjoni li hija waħda b'saħħitha ħafna. Bdejna bit-twaqqif tal-Aġenzija, nidejna l-ewwel sett ta' proġetti ta' spazju ħodor u miftuħa, hemm weda ċara fil-manifest elettorali, dik determinati illi nwettquha, fiha ħafna xogħol, fiha ħafna ħidma, ma nemmen li dak huwa li jixraq lill-poplu tagħna, ambjent aktar san jibqa' ta' priorità lina, dak l-ambjent san mbagħad jikkonverti ruħu fi kwalità ta' ħajja aħjar dejjem maċ-ċittadini tagħna. Il-Prim Ministru ikkonkluda li dan is-summit kien wieħed ta' importanza fl-isfond tal-kuntest ġeopolitiku u qed juri kif relazzjoni b'saħħitha bejn il-pajjiżi mhux biss twassal għal aktar stabilità u paċi iżda tindirizza wkoll sfidi globali bħal tibdil fil-klima u l-protezzjoni tal-ambjent waqt li tissalvagwardja id-drittijiet fundamentali taċ-ċittadini. Sa dan it-tant fil-marġini ta' dawn il-laqat, il-Prim Ministru Abela kellu laqgħa bilaterali mal-President tal-Guyana. Hawnhekk matul din il-laqgħa ġiet diskussa aktar kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi bħala pajjiżi membri tal-Commonwealth u tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda. Ġiet diskussa wkoll il-possibilità ta' ftuħ relazzjonijiet bilaterali formali bejn iż-żewġ pajjiżi.